Mit-3 ta' Lulju ser jerġgħu jirritornaw ħinijiet allokati kuljum għal żjarat mill-qraba fid-djar tal-anzjani u San Vincenz de Paul. Dan ħabbru l-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità Attiva Michael Farrugia li spjega kif ser ikun hemm sija filgħodu u sija u nofs oħra wara nofsinhar allokati mir-residenzi għaż-żjarat. Spjega kif l-anzjan jista' jkollu sa' żewġ viżitaturi f'kull kamra la darba kemm huma u kemm l-anzjan ikunu imlaqmin. Filwaqt li l-lbies tal-maskla ser jibqa' mandatorju, ġie spjegat kif mhux ser ikun hemm l-ebda tibdil fir-restrizzjonijiet għal dawk il-persuni li ma jkunux imlaqmin. Mit-19 ta' Lulju mbagħad l-anzjani ser jerġgħu jibdew jitħallew joħorġu barra waħedhom. Dan filwaqt li ser jinfetħu mill-ġdid in-night shelters u ser jitneħħew ir-restrizzjonijiet lill-anzjani li jistgħu jattendu id-day centers. Il-Ministru Michael Farrugia spjega kif il-bilanċ dejjem kien prinċipju importanti kull meta kellhom jittieħdu deċiżjonijiet dwar ir-rilaxx tal-miżuri fid-djar tal-anzjani. Kien hemm 4 darbiet li rilaxxajna r-restrizzjonijiet, kull passi li għamilna wera illi ma kien hemm l-ebda impatt negattiv. U allura issa stajna mmorru għal 5 rilaxx tar-restrizzjonijiet fejn allura nagħtu l-opportunità lejn l-anzjani illi kważi nistgħu ngħidu illi sa nofs dan ix-xahar ikunu kważi waslu biex jgħixu ħajja kompletament normali fid-djar tal-anzjani kif ukoll ġewwa San Vincenz. Fl-istess konferenz tal-aħbarijiet il-Ministru Farrugia spjega kif fil-Vaccination Hub tal-Awtorità tal-Istandards dwar il-ħarsien soċjali ingħataw 26,255 tilqima. Spjega kif b'kollox ingħataw total ta' 25,760 tilqima tal-Pfizer. Spjega wkoll kif b'kollox ingħataw total ta' 495 tilqima tal-AstraZeneca.